Quddiem is-sitwazzjoni serja l-investigati Times of Malta fl-aħħar jiem b'rabta mal-użu tal-kokaina fl-istabbilimenti tad-divertiment u anke fit-toroq tal-Belt Kapitali, l-unika reazzjoni tas-Sindku tal-Belt kienet li r-rapportaġġ tat-Times kien sempliċiment tad-dilettanti, qisu bħad Daily Mirror. F'telefonata li prova jagħmel Net News mas-Sindku tal-Belt Valletta, Olaf McKay, irrifjuta li jwieġeb għal mistoqsijiet tagħna dwar l-abbuż rampanti ta' droga kokaina fl-istabbilimenti tad-divertiment fil-Belt Valletta. Minflok talabna biex nibgħatu email bil-mistoqsijiet tagħna. Fil-fatt mistoqsija kux inkwetat dwar din is-sitwazzjoni serja żvelata mit-Times u weġibna b'dan il-mod. M'għandix kumment biex nagħti ta' possibbli ġrida dwar il-lokalità tiegħek. Possibbli, very amateurish, very Daily Mirror style. Imbagħad is-Sindku farfar minn kull responsabilità. Jiena nitkellmek bħala Sindku u bħala kunsill u aħna ma nenforzawx waħda. Jekk għandek xi mistoqsijiet x'tagħmel ibgħat. Net News għamel eżatti kif xtaq is-Sindku batna email bil-mistoqsijiet. Aktar tard mar-ġurnata Olaf McKay wieġeb biss billi qal li fil-kariga tiegħu ta' Sindku xogħol huwa li jara li jinstab bilanċ bejn l-attività kummerċjali u ħtiġijiet ta' residenti. Dan fil-waqt li tenna li hu m'għandux il-poter ta' nfurzar, bis-Sindku ifarfar fuq il-korp tal-Pulizija. Olaf McKay ma jġibx jekk ir-residenti u x'qed ikellmu fuq din il-problema serja. Ma jġibx lanqas jekk hu personali u x'inkwetat bil-kriżi tal-abbuż ta' droga jew jekk se jagħmel pressjoni akbar fuq l-awtoritajiet.